Jum San Valentinu, jum il-maħbubin. Min jirċievi xi warda ħamra u min xi kaxxa ċikolatini jew kartolina. U min ma jiċċelebrax dan il-jum. Din il-festa tal-maħbubin hija tradizzjoni antika li rat il-bidu tagħha fis-sena 496. Festa li oriġinat ruħha minn festival Ruman bl-isem ta' Lupercalia, illi kien jimmarka l-bidu tal-istaġun tar-Rebbiegħa. Imma l-imħabba f'Jum San Valentinu Biss. Propju għal din il-ħabta l-kantanta Miriam Christine nidiet il-kanzunetta Dil-Mara, kanzunetta b'lirika profonda li tispjega illi l-imħabba isabiħa. F'dan kollu huwa importanti li l-imħabba tkun hemmhekk l-ewwel net lejn innifsek, lejn ta' madwarek, u mbagħad anke dik romantika li ħafna nies ifittxuha tiġi wkoll. Imma l-importanti li tibqa' temmen fiha. Hija tenniet illi li ġġib rispett hija wkoll tip ta' mħabba oħra. Intant kienu Bosta li jarfuna bis-sigriet tal-imħabba, is-sagrifiċju. Titbaxxi rasek sija l-waħda u sija l-oħra. Tieħu paċenzja ħafna, taħfer. Taħdem għalija hu biex tkun għal dejjem l-imħabba, give and take u fl-imħabba. Sagrifiċju. Ħafna u tilħin kollu tgħixha għal persuna l-oħra. U jekk l-imħabba naħsbu li hija bħal xema li tintefa' ma' żmien mhux il-każ għal din il-koppja. Dawn it-tnejn għadhom ishom żewġ ammorini minkejja li ilhom 64 sena miż-żewġin. Illum nirrealizza li jiena qed ngħixha xi ħaġa, għexta xi ħaġa. Nista' ngħid għexta liha għax nafa bħala tifla, nafa bħala xebba quddiem iżżewwiġna u għaddejna 64 sena miż-żewġin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.